L-intervisti tal-erba' filgħaxija bdew b'John Zammit li se jkun qed jikkontesta l-elezzjoni ġenerali f'isem l-Alleanza Liberali. Zammit qal li kien il-Partit Liberali fl-Unjoni Ewropea li talbu jikkontesta l-elezzjoni ġenerali f'pajjiżna. U elenka numru ta' proposti mill-Alleanza Liberali fosthom bajja tan-nudisti u li kemuna tkun mibdula fi gżira li tixbaħ lill-Ibiża. Anti kellimtom il-familja li tgħix kemuna li se tagħmililhom Ibiża? Le, aħna ma kellimnihom, xi fimni. Allura kif ħriġ le proposta ma taħsibx li issuġġerejnija ġifieri waqt li konet nagħmlu l-manifest. Daw ilhom wara żmienhom. Le għandhom raġun, però aħna jiena iltqajt ma' wieħed entrepreneur li Ġermaniż. Le. U dan għaxta li ikollu erja jew bajja bħal ġnejna pereżempju li magħrufa għalhekk. Proposta oħra tal-liberali hija li jiġu legalizzati l-burdelli. Aħna nsemmu il-brothels għandhom jiġu legalizzati bħal dak kastaċ-Ċiniżi pereżempju. Nispjegaw naqra ġifieri x'inhija. Li l-prostituzzjoni tiġi legalizzata. Fl-istess dibattitu ħasem Nazzareno Bonnici mill-Partit tal-Ajkla li ddikjara li l-poplu qed jemmen lilu u mhux lill-partit il-kbar. Ħabbar li se jibni bridge bejn Malta u Għawdex li se jwassal biex jinħoloq ix-xogħol matul is-sena kollha. U jien ma nagħmilx mina Malta l-Għawdex għax dak flus fil-ħela, għax flus ma jidrux, għax qiegħed kollox taħt l-ilma. U jien nixtieq nagħmel mela bridge minn Malta l-Għawdex għaliex tagħmel bridge. Għax il-flus qed jintafu. It-taromel sewa u dak il-bridge ġi biex. Kellimt inti ma' nies dwar il-bridge pereżempju. Iva tkellem ħanġib dak il-bridge. Għax il-bridge hekk taqbad minn hawn. Tisbaħ minn hawn. Sakemm tasalaw jissaddataw. Sakemm tasalaw jissaddataw. Tibqa' għaddejja sena kollha bix-xogħol. Bonnici qal ukoll li se jkun qed jitkellem mal-mulej biex pajjiżna jkollu power station taħdem bl-ilma baħar. Ngħidlek kif nagħmilha power station road. Inniżel il-mulej minn fuq. Ngħidlu mulej għax jgħid waħdi. Għam bżonn l-għajnuna tiegħek. Għandu ħafna xi jagħmel bħalissa. Imma ħanajdlek, għam bżonn l-għajnuna tiegħek. Nippuntaw nivvintaw xi miraklu, nivvintaw xi power station taħdem l-ilma baħar. It-tielet kellim kien Anthony Merċieqa, indipendenti. Merċieqa qal li huwa jemmen li l-valuri nsara huma mwarbin u tkellem ukoll dwar l-iskandlu tal-commissions fix-xiri taż-żejt. Dal-aħħar qed issemma ħafna l-korruzzjoni u l-fatt li ngħatat proklama u qed jingħad li da minnu se jirrifondi xi flus, jiġifieri ġed jidher li hemm korruzzjoni. Issa dik kienet każ nazzjonali għaliex għax effettwat il-poplu kollu Malti. Għax il-fatt li l-ażejt inxtara iktar għali, l-elettriku kien iktar għali. Merċieqa semma wkoll proposta li ż-żibel jiġi rreċiklat biex jiġġenera l-gass li bih taħdem power station. Aħna bħala partit 5 snin ilu konna tlajna l-Ingilterra u rajna impjant li ż-żibel u l-plastik u l-affarijiet organiċi jagħmluhom gass u dal-gass tista' tħaddem power station bih.